Il-pubblikazzjoni Nita, Nikki u Violita ta' Natasha Turner taqbad żewġ temi ewlenin, l-altruiżmu u l-ħarsin tal-ambjent. It-tim tagħna ltaqa' mal-awtriċi ta' dan il-ktieb sabiex nitkixfu aktar dwar l-istorja tiegħu. Il-ktieb jismu Nita, Nikki u Violita. Huma żewġ tfal li għandhom bejn 7 u 8 snin li jieħdu ħsieb dil-fjura li jien semmejta Violita għax inħobb ukoll il-kulur vjola. Hemm misteru fuq din il-fjura imma mhux se ngħidilkom ħalli taqraw il-ktieb, imma l-għan tiegħu il-messaġġ tiegħu huwa biex it-tfal jitgħallmu jaqsmu bejn xulxin l-affarijiet, ħsibijiet, jilagħbu ma' xulxin mhux qegħdin sfortunatament nitrabbew f'ambjent fejn kulħadd għandu il-ġugarel tiegħu jew l-logħba tiegħu u jekk jiġi xi guġin jew ħuħ jiġġieldu għalih. Importanti li nibqgħu naqsmu ma' xulxin u fil-fatt l-istorja hekk Nita kellha xi ħaġa speċjali f'ħajjitha li kienet Violita u ma ridet taqsamha maħat laqqas il-kreaturi tan-natura li huma l-għasafar, friefet u l-insetti kollha. Issa mhux se ngħidilkom x'ġara ħalli taqraw il-ktieb. Imma l-għan tiegħu huwa dejjem li nagħti appoġġ kbir lill-kitba, lill-qari, li t-tfal jibdew jaqraw minn età żgħira jħobbu l-ktieb u l-aktar importanti għalija li nieħdu ħsieb l-ambjent u n-natura li ngħixu fiha dik hija t-tieni dar tagħna. Ġifieri meta t-tfal imorru fil-kampanja ħdejn il-baħar u kullimkien iħallu nadif u ma nqaċtux affarijiet jew nagħmlu vandaliżmu, ma nqaċtux fjuri jew siġar li kulħadd jieħu ħsieb minn żgħar l-ambjent u n-natura li jgħixu fih. Ġara li malli Nita misset il-petali, din il-kreatura sparixxiet. Nita ħasset forza kbira dbeda minn Violita. Nita pprovat tiġġieled li din il-forza bis-saħħa kollha tagħha. Malli kien se jirnexxiela tmiss il-petala, Violita tbidlet f'tajra mlewna tal-karti u bdiet ittir mar-riħ. Nita bdiet tajjatilha biex tiġi lura, imma Violita baqgħet titbiet sakemm ma deritx aktar. F'daqqa waħda Nita semet żanżin qawwi u raġġunżana ris għaliha. Din qaltilha. Meta ma taqsamx mal-oħrajn u tferraħ lil ħbieb tiegħek, int ma tibqax qalbek twajba u dak li tħobb ma jibqax miegħek. Il-karattri huma ħelwin fis-sens li kulħadd jista' jassimila magħhom. L-istorja hija ħelwa, hija mimlija fantażija, daħalt ukoll dis-saħħara tan-natura li tgħin lit-tfal bil-mezzi tagħha jersqu aktar qrib lejn in-natura. Imma u ovvjament dejjem għandi l-appoġġ kbir tal-pubblikaturi Faraxa Publishing, dejjem l-Aġenzija tal-Litterizmu li tagħmel ħafna ġid għall-qari u għall-kitba minn età żgħira speċjalment bil-Malti u nixtieq ukoll nirringrazzja l-APS Bank li parzjalment iffinanzjah. Id-dram Karnival ta' Francis Ebeyer jiġbor fih ħafna mill-idejat li Ebeyer stħarreġ f'xogħlijiet oħra minn tiegħu. Fir-rokna li jmiss insiru nafu da dram aktar mill-qrib u narfu aħjar is-siwi tiegħu għas-soċjetà tal-lum. Ebeyer għandu din il-ħabta li jippreżentalek festa, situazzjoni soċjali biex minna joħroġ realtà li tmur lilin minn dik il-situazzjoni
pjuttost ristretta, pereżempju, fil-ħadd fuq il-bejt għandek l-idea tal-festa tar-raħal, xi tfisser li tkun parteċipi fiha, xi tfisser li tinqata' minnha. L-istess fl-imnarja żmien til. Sewa l-aljenazzjoni tal-poplu li naturalment hija il-ħin kollu, però festa bħal dik tkun ikbar, allora tista' titkellem fuqha b'mod ħafna iktar fid-dettall. Sewa hawnhekk il-karnival huwa proprju hekk l-idea li inti qed taħbi realtajiet li huma skomdi. Karnival huwa dram illi kif jgħid it-titlu jseħħ fil-ġranet tal-karnival, però lilin il-bot minn fejn qed isseħħ l-attività tal-karnival. Ix-xena hija żewġ djar, waħda dar qadima, okkupata jew abitata minn familja illi għandha ċertu status jew kellha ċertu status fil-qedem u faċċata tagħha dar ġdida tan-Novorix, kif nħobb sejħilha bebejjel. Le dar sabiħa ġdida imma mingħajr karattru. Sewa u id-dram jitratta fost affarijiet oħrajn il-konflitt bejn daw iż-żewġ identitajiet. Le l-identità qadima, forsi kważi aristokratika, u l-identità ġdida li għandha l-flus imma m'għandix forsi eruq illi jistaw iġġelu daw il-flus jagħmlu sens, isiru sinifikanti, joħolqu kultura xi ħaġa. Bejjer jażel il-karnival għax fih qed jara l-idea tal-ħabi, meta inti tilbes maskra. Sewwa, meta l-identità li għandek is-soltu inti kważi qed tiċħadha jew tmur lil minnha. Però għal bejjer il-karnival huwa wkoll l-idea illi inti qiegħed tipprova taħrab minn xi ħaġa. Sewwa, l-idea tal-karnival għalih mhix xi ħaġa wisq pożittiva. Hija marbuta anzi ma' ġrajiet koroħ li seħħew fil-passat tal-personaġġi li donnom jerġgħu jirrepetu ruhom kull darba illi tasal din il-festa, jekk tista' sejħilha festa. Sewwa, imma donnu jimplikaw wkoll li qabel immorru lil mill-karnival, qabel neħħu l-maskra, maħniex se nsibu soluzzjoni għall-problemi tagħna. Karnival huwa dram li naturalment jitratta problemi ejja nsejħulhom filosofiċi li jibqgħu dejjem. Però naħseb li anke jekk nħarsu lejn il-problemi soċjali u sitwazzjonijiet soċjali li jitkellem dwarhom Bejjer, hemm rilevanza hemm ukoll. Din l-idea illi ir-raħal huwa qadim, li huwa ħażin, illi issa rridu nkunu moderni u wessaw it-toroq u nibnu l-vilel u ngħixu b'mod illi jinsa dak li kien hemm qabel, anzi mhux jinsa, jordom dak li kien hemm qabel, tintwera fid-dram li hija problematika. Sewwa, u Bejjer jinsisti ħafna fuqha qabel nifhmu illi fil-passat kien hemm mod ta' għixien illi seta' jagħmel sens u qabel naċċettaw illi dak is-sens nistgħu nieħdu xi ħaġa minnu illi hemm rilevanza għalina fih. Ma nistgħux ikollna ruħu hija idea li tidher ħafna pereżempju wkoll f'meta morna tal-Mellieħa. Meta nitraduċu, ma nkunux qed naqilbu biss il-kliem minn lingwa l-oħra, imma wkoll is-sentimenti, l-atmosfera u kulturi sħaħ. It-tim tagħna tkellem ma' Simone Ngwanet dwar l-esperjenza tat traduzzjoni, kemm bħala traduttriċi kif ukoll bħala poetessa li ġiet tradotta għal ilsna differenti. Traduzzjoni l-ewwel ma bdejt nesperimenta ħafna biha fil-fatt kien grazzi għal l-opportunitajiet tal-Literature Across Frontiers, il-workshops li jsiru bħala parti mill-Festival tal-Letteratura u
sibtom esperjenza unika fis-sens illi traduzzjoni letterarja fil-fatt biex inkunu iktar preċiżi hija iktar traskreazzjoni ngħidilha jiena, ħolqien mill-ġdid flibsa differenti, f'kultura differenti. Fil-fatt il-kliem inti meta qed titraduċi kull kelma ħaġġor magħha kultura sħiħa. U allura fiha ħafna sfidi, toffri ħafna sfidi u toffri wkoll ċerta gburija li meta inti jirnexxielek illi twassal dan ix-xogħol forsi ftit differenti imma toħloq l-istess ħsus fil-qarrej jew f'min qed jesperjenza dil biċċa xogħol. Il-forma li l-iktar inħaddem jiena hija il-poeżija, ħafna drabi ix-xogħol tiegħi ħajissejjes ħafna fuq ir-ritmi. Fil-proża ir-ritmi mhumiex forsi dejjem l-ewwel ħaġa illi tolqotok, imma naturalment biċċa kidba b'saħħitha issegwi ċertu ritmi illi ġorruk magħhom. Jiena minħabba li l-poezija hija l-iktar ħaġa li jiena nesperjenza ma nkunx nista' ninqata' fil-fatt daqshekk mir-ritmi għaliex jibqgħu għalija prevalenti ħafna u jibqgħu importanti ħafna. Il-prim qiegħed f'dirajn Tizja, l-għaxqa tiegħu jitażżen u jiffilosofizza fuq il-ħajja, għajnejh imbexqa. Waqt li l-bwiet ta' Stella u Tizja jħaxxu fit-tapit ta' weraq niexef lem. Dalam. Il-qamar daqt jixxabbat mal-bjut u jixħed leħħa kemm it-tawmin jaqbdu l-lemħa tal-imbirek boots. Il-ħarifa neżżet il-arbuxxelli mill-ħaxix kollu kważi. U issa donna marwenin ħuta u mtarxin bil-ksieħ. Fost l-ikbar sfidi huma meta inti qed titraduċi xogħol minn kultura differenti u allura qed iġor kuntesti qed jagħmel referenzi għal affarijiet li f'dik il-kultura huma familjari ħafna huma naturali huma tal-ħajja ta' kuljum li però meta inti ħadd titraduċihom għal Malti m'għandniex kultura tagħhom fejna fjena meta inti waħda mill-esperjenzi li ma ninsiex kienet meta ġejt biex nitraduċi xogħlijiet mill-Iżlandiż għal Malti u r-referenzi kienu kollha b'xi mod marbutin mas-silġ, mal-muntanji, mal-kultura ta' fej wieħed imur is-sawna regolarment, parti mill-ħajja ta' kuljum, u allura inti trid tara kif se twassal l-istess ħsus se tikkomunika u x-xogħol mhux se jibqa' barrani għal min qed jaqrah għaliex jekk inti ħatuża l-metafori tiegħek marbutin kollha mas-silġ pereżempju, din hija xi ħaġa li għall-kultura Maltija hija pjuttost barranija. L-istess fil-familja Frettarija, il-familja Frettarija u Darlitatas fil-fatt huwa ambjentat fil-muntanji tal-Norveġja u kollox idur ma dal-kuntest tal-muntanji li meta inti ħad tippreżentah, jekk ma toqgħodx attent kif se tippreżentah, dak li huwa maħsub biex jinħass familjari ħafna u minn tagħna ħajkun verament eżotiku u assolutament kollox ħlif minn tagħna, ħlif ta' ġewwa. Li tisma' xogħol tiegħek tradott f'lingwa oħra hija esperjenza partikolari ħafna għaliex inti ħafna drabi m'intix tifhem il-lingwa imma mir-ritmi u minn ħsejjes ħafna drabi xorta jibqa' jasal dak l-istess jiġu trasmessi dawk l-istess ħsus li hija esperjenza vera partikolari għax inti qed tisma' lilek innifsek imma permezz ta' xi ħadd ieħor u permezz ta' ħsejjes li inti ma tafhomx. Il-prim ma jidhirx li jħobbhom l-arbuxxelli tgħid Tizja. Ħasbu, maħħu bernu fuq l-istorja tad-del jistaħba wara l-portieri. Stajluh re maħtuf, dragun li tilef triqtu.
prinċep li ma jistax jerġa' lura lejn il-ħrafa tiegħu. Jista' jkun ħlejqa ta' ħafna rjus b'xedaqs snin doppju u l-sin twil daqs awtostrada. Imma lejla ma jidher propju xejn li xejn. Imma għaliex qatt ma jiġri xejn ta' barra minn did-dinja f'dix-xaqliba tal-muntanja ta' Uden Stella. Sa issa, il-bidu tas-seklu 20 der li kien nieqes minn kittieba nisa. Iżda kull ma jmur, ir-riċerka qed ittella fil-wiċċ kitbiet ta' nisa li kienu għoddhom intesew ma' żmien. F'din ir-rokna nitkellmu ma' Jesmond Sharples dwar Mary Caruana u Ondina Tajjar, żewġ kittieba li pubblikaw fir-rivista Leħen il-Malti fis-snin 30. Ondina Tajjar u Maria Caruana kienu l-ewwel żewġ studenti li daħlu għal diploma tal-istudji farmaceutiċi fl-Università ta' Malta fl-1931. Dak iż-żmien dik kienet xi ħaġa rivoluzzjonarja il għaliex tajjebna nsemmu li ma' 6 Ġunju ġifieri saret rivoluzzjoni oħra u dik kienet li ġew ammessi l-ewwel żewġ nisa għall-istudji tal-Università li kienu Tessie Camilleri u Blanche Huber, waħda fl-arti u l-oħra fil-mediċina. U mbagħad dak iż-żmien li tkun marra u li tidħol kors tal-Università kienet impossibbli u allura fl-1917 saret rivoluzzjoni oħra li ftit nitkellmu fuqha li ma' rivoluzzjoni waslet biex illum hemm iktar studenti nisa jistudjaw l-Università minn studenti irġiel. Fl-1931 Mary Caruana u Ondina Tajjar kienu żewġ studenti li daħlu l-kors tal-farmaceutika ta' Spizjar għaw ta' diploma tal-farmaceutika u gradwaw fil-1933 u mod partikolari it-tnejn li huma kittieba ta' novelli osra fl-Leħen il-Malti. Mary Caruana ppubblikat 5 novelli u Ondina Tajjar ppubblikat 3 novelli. Huma novelli interessanti ħafna u għandhom struttura interessanti ħafna, speċjalment huma għandhom fundament ta' realizmu. Imma il-kitba ta' Mary Caruana għandha laqta wkoll poetika u għandha stil partikolari għaliha. It-tnejn Ondina Tajjar kienet ta' niselludi, imnisla minn Rabbi Jakob Izrael li ovvjament emigra lejn Malta fis-seklu 17, kienu jgħixu l-belt, trabbit il-belt u mbagħad marret toqgħod iktar tard San Ġiljan u mietet fl-2004 fl-età ta' 92 sena Firenze. Il-ġeneru li kitbu fl-Leħen Malti huma short stories, novelli, u huma stejjer ostra ħafna u huma stejjer tista' tgħid soċjo-realistiċi. Għaliex jirreferu għall-qagħda soċjali ta' Malta ta' dak iż-żmien. Partikolarment insemmi pereżempju l-istorja ta' Mary Caruana, pereżempju Dominku l-Miġnun jisimha l-lum mhux titlu li jiġi konsiderat bħala politikament korrett. Imma da jitkellem fuq l-sfidi li kollu jaffaċċja Dominku li kellu problemi ta' saħħa mentali. Jitkellem ħafna jitkellmu dawn l-istejjer fuq il-faqar, fuq is-sena tas-sajd, pereżempju dik Abdahut ta' Mary Caruana, ġifieri dawn l-istejjer osra għandhom jagħtu jisom stampi ta' kif kienet is-soċjetà Maltija dak iż-żmien, pereżempju x'ħadd ikollu tarbija u l-familja kienet tkun kbira li dawn ma kienux irdu jgħidu li xi ħadd se jwella tal kien joħorġu tfal il barra minn ġoddar, insomma komplikazzjonijiet kollha. U dik kienet tiġi ħaġa ta' spiss. Allura dawn kienu stejjer għandhom fundament qawwi fil-ħajja reali ta' dak iż-żmien, ġifieri qed nitkellmu l-1930. Li nafu li Ondina Tajjar kienet attiva fil-Kumitat tal-Istandardizzazzjoni tal-Malti qabel 1934 u allura ikkontribwiet il dan u hemm rakkont interessanti fuq Ondina Tajjar fis-sens li meta Mussolini invada l-Abbisinja fit-tletinijat fil-household ta' Tajjar fil-belda u kienu jitkellmu bit-Taljan u għal raġunijiet ta' konvenjenza politika iddeċidew li wara l-invażjoni ta' l-Abbisinja il-familja tibda titkellem bil-Malti fid-dar biex ma jidhrux li huma italofili. U
di kienet xi ħaġa li tat spunta l-iżvilupp tal-Malti li mbagħad ġie sostitwit bħala l-lingwa uffiċjali tal-pajjiż fi żmien l-Ingliżi. Ġifieri għaliex inti jekk kont tidher li titkellem bit-Taljan jew tissapporta kont tidher li isek profaxxista u allura kienet ħadu deċiżjoni delibera li ma jitkellmux it-Taljan fid-dar. Ondina kienet ukoll tikteb kemm bit-Taljan u anke bil-Malti. Pubblikat dan novelli kifet sal-1935 imma mbagħad ma nisimgħu xejn fuq daw iż-żewġ kittiba nisa l-ewwel kittiba nisa novellisti nafu bihom fi fleħen il-Malti għaliex kienu membri tal-Għaqda tal-Malti tal-Università. Il-ktieb mid-dinja ċkejkna tiegħi tal-pubblikaturu kittieb Pawlu Mizzi jiġbor fih tifkiriet imsejsa fuq karattri koloriti għawċin. Tkellimna ma' Joseph Mizzi, bin Pawlu u pubblikaturu huwa stess, dwar il-ħażna ta' tifkiriet bejn xhur dan il-ktieb. Il-dinja ċkejkna tiegħi miktub mill-papa huwa pinzellati tal-ħajja f'Għawdex, meta kien qed jikberu fi żmien fit-tletinijiet, 40ijiet u 50ijiet fir-Raba ta' Għawdex. Bażikament jieħu dawra lil qarrej ma' l-akwati tar-Rabat, San George, ftit ma' Salforn, imma ma jixrifx iżjed minn hemmhekk. Però jiddeskrivu wkoll ħafna il-ħajja ta' kuljum u n-nies li sawruha. Jiġifieri b'mod ma jiġ leġġer, imma b'mod ħafif li b'xi mod jerġa' jieħdok lura f'dak iż-żmien. Is-siwi tiegħu huwa li qed isemmi nies, jew huwa biografiji ta' nies, jew qed jinqeda b'ċerta nies li sawru l-ħajja ta' kuljum, dak li jaqta' x-xahar, dak li jbiħ il-ħut, dak li jagħmel il-ġilat, dak li jdoqq niepel. Li mhuwiex il-biografija tipika li nafu aħna tal-persuna importanti ta' dak li jagħmel xi ħaġa speċjali biex jibqa' jissemma, imma l-papa interessa dawk in-nies li ma kienu jagħmlu xejn. Però għamlu ħafna għall-ħajja ta' kuljum. F'dan il-ktieb il-papa uża d-djarett tar-Rabat ta' Għawdex. Għax jemmen li hekk kif il-lingwa tesprimi ruħek biha, ġifieri dak li aħna ngħidu nitkellmu biex niftehmu, id-djalett joħroġ verament il-karattru u r-ruħ. U għalhekk ukoll apparti li juża djalett u miktub fonetikament min jaf il-djalett rabti ta' Għawdex jista' jaqrah u jifhmu iżjed m'hemmx affarijiet diffiċli, jiġifieri mhux qed ngħidu li ma jinftehimx għal dawk li ma jafux id-djalett. Juża wkoll il-laqmijiet, jiġifieri għall-papa il-persuna laqqas huwa importanti u għall-laqam tiegħu. Ħafna drabi laqqas sibna il-kunjom tal-persuna, Ġanni l-Aħmar. Ma nafux kien kunjomu Ġanni l-Aħmar. Però għalih Ġanni l-Aħmar kien tmur Għawdex, ir-Rabat kważi sal-lum kien semmi Ġanni l-Aħmar jgħidulek minn kien. Jiġifieri hemmhekk qed juri li l-persuna mhijiex li semmu l-kunjom, imma huwa dak li jagħmel u dak li kienu jafuh in-nies bih. Dawn it-tifkiriet b'mod għalija u straordinarju jiġbru fihom tifkiriet tal-ħajja ta' kuljum, tal-ħajja li m'għadix. Jiġifieri jekk tmur Għawdex illum xulħadd għadu jgħidlek mmur Għawdex għax nistrieħu u x'ismu, imma il-ħajja f'Għawdex fi żmien il-papa tiegħi kienet ħajja iżjed sempliċi, ħajja tal-Għawċin, mhux ħajja tal-Maltin u l-Għawċin, jew tal-Għawċin u l-Maltin. Kienet ħajja tal-Għawċin, kienet ħajja ħafna sempliċi, maqtuha mir-realtà anke ta' Malta. Allura f'dan il-ktieb qed jiftaħ tieqa żgħira jew ibexxaq tieqa għall-ħajja kif kienet, ħajja ta' kuljum. L-ħajja li ħafna drabi tispiċċa mhix iddokumentata. Nagħti eżempju żgħir, ħaġa li l-papa kienet taffaxxina, x'kienu jagħmlu l-Maltin meta l-belt kienet qed tinbena. Ħadd ma ddokumenta. Naħseb li daħsib baqa' iberren fil-papa. Allura iddokumenta dak li jafu. Dik il-ħajja żgħira sempliċi ta' nies onesti li sawruha u li għamluha.
Din mhix l-unika ġabra li kiteb il-papa. Sfortunatament, f'ħajtu ma tantx ippubblikajna xogħlijiet ta' Pawlu Mizzi. Dan huwa l-ewwel wieħed mid-dinja ċkejkna tiegħi. Dal-waqt ukoll bħalissa qed naħdmu fuq il-memorji tiegħu. Sfortunatament kif qedlek ftit wara li miet jew ftit qabel ma miet f'dak il-perjodu ftaħna l-kompjuter tiegħu u sibna ħafna xogħlijiet. Apparti mid-dinja ċkejkna tiegħi li kien fażi avanzata ħafna meta sibni, għandna il-memorji tiegħu li jisimhom ħajt istorja waħedha. Li hija miktuba fl-istess vena ta' mid-dinja ċkejkna tiegħi, però tiddeskrivi d-darba ħajtu mit-twelit miegħu mill-ewwel tifkiriet tiegħu sa meta għalaqt minn sena. Apparti ġifieri hemmhekk qed nerġgħu nmorru għal ħajja ta' kuljum, però anke għal ħajja ta' Malta kif qed jaraw u kif għexa. Apparti minn hekk, ta' min insemmi li papa kien diġà kiteb numru ta' leġendi Maltin, l-idea tiegħu kienet dejjem ifhem li nqarbu n-nies mal-folklor, però sibna wkoll kodba iżgħar oħra bħal pereżempju fuq iċ-ċiklu tal-ħajja u fuq il-ħobża Maltija li fi-żmien li ġej ħajjaraw id-dawl ukoll, però għal darb'oħra huma miktuba minn persuna li kien josserva iżjed milli kien jistudja. Joħroġ ħafna il-karattru ta' osservatur u edukatur li kien fih. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.